Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg wiegħed li l-Gvern Nazzjonalista jagħti s-servizz ta' tabib b'xejn għall-anzjan u l-pensjonanti għal każijiet akuti biex ikollhom kontinwità ta' trattament mit-tabib tal-familja. Qal li dan ikun bażla kemm għall-pazjent kif ukoll għat-tobba privati li jixtiequ jipparteċipaw. B'hekk qal titnaqqas il-pressjoni fuq il-kura primarja u l-isptarijiet. Intervistat fil-Każin Nazzjonalista tal-Isla, Dr. Borg qal li l-Gvern daħħal żidiet bil-moħbi fil-miżati tal-Awtorità tal-Mediċini u fil-liċenzji tal-ispiżeriji. Qal li f'xi każi dawn il-liċenzji triplaw u issa ser iwasslu għal prezzi tola fuq il-mediċini. Dawn iż-żidiet qal saru b'avviż legali iżda ma tħabrux fil-budget. Dwar il-budget, Dr. Borg qal li dan falla milli jsolvi l-problemi tan-nies fosthom it-traffiku, il-listi ta' stennija, il-mediċini out of stock, l-oli tal-ħajja u t-telqa fl-ambjent. Semma li gvern ġdid nazzjonalista jdaħħal iċ-Child Trust Fund, inaqqas it-taxxa, jibda skema pilota ta' 4-day week, jagħti aktar spazju ħodor ġodda u investiment serju fit-trasport tal-massa. Għalli s-sistema ta' traffiku m'għadix sostenibbli u qed tolqod direttament il-ħajja ta' eluf ta' familji. Skont Dr. Borg hemm bżonn viżjoni li tmur lil minn pjanijiet komdi għal leġislatura waħda u li tibda titfassal infrastruttura li tista' tibqa' għaddejja għal ġenerazzjonijiet sħaħ. Dr. Borg qal li waqt li l-Partit Nazzjonalista jaf xi jrid fil-gvern kulħadd b'direzzjoni differenti. Dr. Borg qal li ħafna familji qed isibuha diffiċli biex ilaħqu mal-piżijiet li qed jiżdiedu. Qal li l-Partit Nazzjonalista iżomm is-sussidji tal-enerġija u jinvesti aktar fl-enerġija rinnovabbli sabiex il-pajjiż ikun jista' jnaqqas il-piż tal-kontijiet u jagħmel il-provvista tal-enerġija aktar sostenibbli u sigura għal futur. Dwar aktar spazji miftuħa, Dr. Borg qal li l-Prim Ministru fis-sajf ipprova jgħaddi riforma moħbija u wara l-budget qari li jagħmel dik li sejjaħ PR stunt bil-White Rocks bħala park nazzjonali u għażiet jistaqsi kif il-gvern se jkun qed jiffinanzja l-pjan tiegħu li jbiddel il-kumpless tal-White Rocks f'Pembroke f'Park Nazzjonali. Dwar l-istħarriġ tal-fema pubblika, Dr. Borg qal li dawn huma stampa ta' mument u l-Partit Nazzjonalista qed ikompli jaħdem biex jirbaħ l-elezzjoni ġenerali li ġejja. Mistoqsi fejn se jikkontesta l-elezzjoni, Dr. Borg ikkonferma li se jikkontesta fuq 13 distrett illi għad-dara naturali tiegħu u fuq distretti ieħor f'Malta. Dwar il-kontijiet finanzjarji tal-Partit Nazzjonalista, Dr. Borg qal li l-kontijiet awditjati se jiġu pubblikati fl-ewwel mitjum tiegħu fit-tmexxija kif wiegħed u fakkar li kien diġà ppubblika r-rendikont tan-nefqa tal-kampanja tiegħu b'kuntrast mal-Prim Ministru Robert Abela li qal għadu ma pubblikax tiegħu minkejja li għaddew 5 snin.